Il-ħadd filgħodu 1000 ta' persuni attendew bih ġarhom għall-pellegrinaġġ tal-muturi r-roti tant mistenni f'Ħażżabbar. Pellegrinaġġ li jokkupa appuntament annwali mal-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażżabbar u li kien hawn mistennija qawwija għalih e kif ma setax jittella sentejn saħ minħabba l-pandemija. Fil-fatt tul il-pellegrinaġġ miet ta' muturi r-roti għaddew minn numru ta' lokalitajiet differenti biex bija tal-Madonna tal-Grazzja fuq quddiem. Fil-waqt li dawk li jażlu jattendu għall-pellegrinaġġ bil-mutur bdew iterqu mal-pajjiż mill-mosta, dawk bir-rota bdew bir-rota tagħhom mill-imdina. Finalment, ftit wara nofsinhar il-pellegrinaġġ wasal lura f'Ħażżabbar e kif triq is-santwarju imtliet bil-muturi u r-roti. Hemmhekk One News kellem mawħud minn dawk li jażlu jipparteċipaw e kif ħafna sostnew kif din ma kienx l-ewwel darba li jażlu jsuqu muturi u rota wara ġbija tal-Madonna tal-Grazzja li hija wkoll il-protettriċi tas-sewwieq tal-muturi. Le, mhux l-ewwel darba ħadna sim. Inħobbu niġġu wara r-roti aħna. Il-darba żgull li għax li nagħmilha għandu kelli xi 8 snin. Naħseb di l-34 darba. Li nagħmilha naħseb 30 sena żgur. Żagħżugħ partikolari leħen is-sodisfazzjon tiegħu li minn ġdid qed jerġa' jsir dan il-pellegrinaġġ tant qalb mhux biss iż-żabbarin, iżda eluf ta' persuni oħra madwar Malta. Jiena ndilma' minnhom minn Ħażżabbar allura reġgħu kull sena. Minna sentejn maqfulin u kulħadd u bih ġarna nerġa' nirritornaw f'dan il-pellegrinaġġ. Fit-tmim il-pellegrinaġġ dawk kollha li ħadu sehem inġabru quddiem is-santwarju tal-Madonna tal-Grazzja, fejn hemm talbu flimkien, filwaqt li numru ta' saċerdoti bir kull iċ-ċiklisti, is-sewwieqa tal-muturi u kif ukoll dawk li jażlu biss jattendu sa biex isegwu l-attività. Għal dan il-pellegrinaġġ attenda wkoll il-Prim Ministru Robert Abela, fejn hemmhekk iltaqa' mawħud mill-persuni li jażlu jieħdu sehem. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Dr. Abela rrimarka l-atmosfera mill-isbaħ li ddominat f'din l-attività li ssir fil-jum tal-festa. L-ewwel pellegrinaġġ mmur lura għall-1951. L-ewwel pellegrinaġġi kienu jinvolvu biss sistem tal-muturi u kien aktar tard li bdew jattendu dawk bir-roti.